Oppozizjoni li fl-aħħar xhur kienet b'saħħitha fil-Parlament. Partit li qed jappoġġja l-appell tagħhom milli trid ġustizzja ħidmu li żgur mis ta' anke matul ix-xhur tas-sajf. Kien dan il-messaġġ li wassa l-Segretarju Ġenerali tal parti Nazzjonista Michael Piccinino meta l fil filgħodu ndirizza attività soċjali li ġiet organizzata fid-dar ċentrali. Attività li matula dawk preżenti faħru l-impenn tal-kap tal-Partit Nazzjonista li fl-aħħar jimma waqaf xejn jitkellem b'saħħa dwar il- bżon li konna da nazjonali favuri l-ġustizja. Metan dirizza l-dawk prezenti Michael Piccinino fakkar kif b'dan il-vot għabela spiċa izolat u biss et jib għaj rezistin kiesta publika dwar il ta' Sofija. Manaqas li jitkellem u kod dwar temi uħra li jitjol tull il-familji fossum l tal-ħajja, anke għawn il-Parti Nazjonista għet pro proattiv b'diversi proposti li huma mantizi sabiex il-familji n jil għawal għal-daqqa kbira li għet iġib maħazzieta fil-prezzijiet. Michael Piccinino fakkar li dan gvern għvern blapjan. Gvern li għandu ministru tal-finanzi li għet mot u Prim ministru li għet kompletament l-oppost. Fil-għat il-partit fil-gvern bħalissa Tantu mifni fil-ġlied interni nesal problemi reali tan-nies u għet jinsa l-karba taż Fostum, fostom Tom Jampo Sofijam.